Il-membru tal-Parlament Ewropew Marlene Mizzi esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal vot fil-Parlament Ewropew li approva r-rapport parlamentari dwar ir-rapport tal-Ombudsman Ewropew. Marlene Mizzi kienet il-kelliem ewlenija dwar is-suġġett fissem il-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi. Permezz tar-rapport annwali, l-Ombudsman Ewropew jevalwa każi varji ta' żbalji u amministrazzjoni ħażina fis-servizz ċivili tal-Unjoni Ewropea. Bħala shadow rapporter, Marlene Mizzi notat li ħafna mill-emendi li sejħet għalihom kien hemm qbil unanimu dwarhom. Fost dawn kien hemm il-mekkaniżmu xieraq li jibqa' jsegwi l-ilmenti taċ-ċittadini, azzjonijiet biex jitħaffef il-proċess ta' kif wieħed jistaqsi u anke titjib fil-modi ta' kif iċ-ċittadini jibqgħu informati. Marlene Mizzi stqarret li minkejja li l-Ombudsman Ewropew ħarġet b'rapport innovattiv u li jinftiem faċilment, xorta waħda ma rridux ninsew li l-Unjoni Ewropea għadha ma laħqitx il-livell għoli ta' responsabilità u trasparenza mistennija. Għaldaqstant żidet tgħid Mizzi l-unika triq il-qudiem hija li ċ-ċittadini Ewropej jersqu aktar viċin tal-proċess tat-teħid ta' deċiżjoni u li tħassib tagħhom ikun parti integrali mix-xogħol tal-Ombudsman Ewropew u tal-istituzzjonijiet Ewropej kollha.